Fit-12 xahar li għaddew il-Parlament Malti għadda 62 liġi ġdida. Id-deputati għamlu 7,500 mistoqsija parlamentari u 100 aġġornament. Fil-waqt li bejnietom il-Ministri għamlu 21 stqarrija ministerjali. Numri illi jixtu sena impenjattiva immens. U kien għalhekk li waqt il-programm Pjazza l-għadil il-Parlament aġġorna s-sena 2016 il-wib ta' deputati laburisti Godfrey Farrugia iddeskriva s-sena bħala straordinarja. Sena li rat ħafna mill-liġijiet ta' pajjiżna jiġu aġġornati bħall-emendi tal-modernizzazzjoni tal-armata, il-liġi dwar il-ħarsin ta' tfal u tal-istandards ta' djar tal-anzjani. L-introduzzjoni tal-liġijiet li kienu ilhom mistennija bħal dik tal-istandards fil-ħajja pubblika u tal-koabitazzjoni u oħrajn li poġġew lil pajjiżna fuq qudiemnet ta' drittijiet ċivili fuq skala internazzjonali bħal liġi li għamlet illegali t-terapija li jingħati li tbiddel is-sesswalità ta' persuni gay u emendi oħra fl-att dwar l-identità tal-ġeneru. Iżda Farrugia fisser kif dawn il-liġijiet huma il-prodott ta' ħafna iktar ħidma illi ssir tul is-sena. Apparti mill-Kamra nifisa, jidu niftakru l-Kumitati Permanenti. Parti integrali li suppost itaffu x-xogħol tal-Parlament. Anzi, fej l-iktar jisir xogħol biex ngħidlek. Fis-sens li ninsaw il-Kumitat tal-Abbozzi nifsu. Fej wieħed jarġa' jifli l-liġi li kun għadha kemm għaddiet mill-Parlament b'mod puntu virgola biex bekk il-liġi toħroġ b'mod sħiħ u rfinata u kif suppost. Imma ma għandek kumitati pereżempju bħal tal-ambjent. L-aħħar kien hemm diskussjoni. Farrugia fakkar kif din is-sena għall-ewwel darba il-Parlament huwa awtonomu u fisser għaliex. Għall-ewwel darba Malta nistgħu ngħidu li għandna demokrazija matura. Tgħidli għalfejn. Għax qabel din is-sena il-Parlament kien estensjoni tal-OPM ta' Kastilja. Illum m'għadux. Illum għandek is-separation of powers, il-ġudikatura, l-Parlament u l-Eżekuttiv huma distinti totalment. Illum il-Parlament huwa autonomu anke fl-amministrazzjoni tiegħu. Allura, meta nitkellmu fuq l-ogħla istituzzjoni, qegħdin nitkellmu fuq l-ogħla istituzzjoni bi standards li huma għoljin fost il-pajjiżi demokratiċi. L-2016 kienu ukoll sena fejn l-interess tal-pubbliku f'xogħol il-leġislatur spikkat. Kienu bosta l-membri tas-soċjetà ċivili li pparteċipaw u anke nedew id-diskussjonijiet fil-binja tal-Parlament. Jiena waħda mill-affarijiet li tiġi jolqotni fil-Parlament hija kif il-Parlament sar qrib iċ-ċittadin. Illum, pereżempju, f'din is-sena stess, għall-ewwel darba kellna ċittadin li ressaq il-ment il-kumitat li jiena chairperson tiegħu. Tal-eutanazja tnajt, li jien chairperson tiegħu il-Kumitat tal-Familja biex bekk niddiskutu l-eutanazja. Godfrey Farrugia stqar li s-sena d-dieħla se tkun sfida ikbar għall-Gvern fil-Parlament minħabba l-impenji tal-Presidenza. Għalhekk il-Gvern kellu jagħmel sforz biex jaġġorna l-proċedura tal-Kamra tad-Deputati. U l-mozzjoni tal-proċedura propju għamilniha wara li sapportejn iktar minn sentejn u nofs ħabba l-Presidenza biex bekk inkunu nistgħu kemm il-Parlament u kif ukoll il-Presidenza tkun tista' timxi b'mod ħarir mingħajr ma jkollna intoppija u aġenda moħbija ġej mill-Oppożizzjoni. Il-Parlament jerġa' jiftaħ f'Jannar li ġej fejn mistennija sena straordinarja oħra.